Universita l-Ajzil-Istadina. L-Ingla Saksevja. Palissa t-ċelebraw 65 sena. Taqlib mux ħażin fil-dinja minħabba il-krizi finanzjarja fl-Amerika. Taqlib mux ħażin ukoll f'Malta f'dak li għandu ċaqsamma proposti. Smajna l-proposti dwar it-tariff dawlu l-ilma li ċertament jikkonċernaw il-Jerogas Union. Għalfejn irrelevanti llum il-Jerogas Union wara 65 sena. Tajjeb is-sija tajba. Naħseb illi llum kulħadd rikonoxxi il-Jerogas Union hija istituzzjoni nazzjonali. U taqbel ma taqbilx ma' Jerogas Union, naħseb kulħadd illum hawn konsensus fil-pajjiż. Il-Jerogas Union ġabet ċertu tibdiliet fil-pajis, ċertu tibdiliet fil-kondizjonijiet tal-ħaddiema pensjonanti l-familji tagħhom. Illi ovvjament għenu biex nendu nolu l-level tal-għexin tagħhom. Issa dak kien speċi challenges tal-passat u għadhom tal-lum. Però l-lum ma' tibdiet tal-ekonomija u l-daħlet u globalizzazzjoni u kollha il-challenges tagħha ġifieri. Qed nitlu flus seri oħra, nitlu seri bħal pereżempju l-ambjent, l-iżvilupp sostenibbli, qed nitlu fuq metodi ġodda ta' tagħhom. Bħall-immigrazzjoni u immigrazzjoni ġifieri dak huma issues li l-Union qiegħda toffrontom ġifieri u tieħu lid fuqhom ukoll u qed tagħtu kontribut tagħha. Allura biex nibiex beqiva. Irdu naġru ftit iktar minħabba ovvjament il-natura tal-programm, imma mod iktar dirett nistaqsik mistoqsija fejn intom pereżempju se titilfu ħanidok dik il-qalba tal-militanza tat-tarsna. Fej matul daw l-aħħar snin rajna li Jerogas Union m'għandix tirrikorri għal konfrontazzjoni permezz ta' strikes. Is-snien ħanejdu hekk il-gidma tal-Jerogas Union għadha hemm jew hija sempliċiment istituzzjoni bħalma semmejt int li tmur tħares lejn nostalġija u. L-ewwel ħaġa qed nibdew minn hemmhekk. Fejn nixħu tad-dokja biex ngħidu hekk il-ħaddiema li kienu membri tagħna għadhom saru membri tagħna. Jafu wkoll jiġifieri li ċebnilhom pakkett tajjeb jiġifieri jafu li għandhom ċertu l-biċċi oħra ħajn jaqbilhom li jibgħu membri tagħna. U daw għamilhom f'ambaxxaturi tagħna. Għaliex fejn se jmorru daw qed nistennew li daħlu membri ġodda wara dak il-pakket li ġibnilu. Issa aħna semmejt il-militanza, aħna l-strikes, dik dejjem kienet l-aħħar option li konna biex ikun hemm deadlock u nippruvaw noħorġu minnha. Is-saħħa tiegħek fejn fejn inti kapaċi tkun madwar mejta tinnegozja u ġib dak il-trid minn arma tgħu strike. Inti ma tħissibx li llum il-Jerogas Union iktar konxja għal fatt li matul l-aħħar snin kull darba li l-Union ikkonfrontat il-Gvern u għal daw l-aħħar snin kien hemm gvern mmexxi mill-Partit Nazzjonalista. Kien hemm attentat ħafna drabi b'suċċess li l-Jerogas Union tintuża bħala l-tarka tal-attakk kontra l-Partit Laburista. Tirrikonoxxi li da seta' wassal biex intom bidu. Bħala attakk tal? Bħala skuża biex tattakka l-Partit Laburista. Taċċetta di t-tip ta' taċċetta li di setet dajfet il-Jerogas Union. Li, aħna dej, meta dej maħna ħadna ċertuazzjonijiet bħal kampanja per esempio li s-sagazzi, dej għamilniju l-interess tal-membri tagħna u l-familji tagħhom. Għat ma minniju għax kienem xie xaħat jibdina l-isbaka, għankunu ċaħli. Irrendu rufu realta tissa, realta tal-proposti dwar il-tarif id-dawlu l-ilma. Proposti li mill-li għet nisimaw, hemm konsensus ta' oġġezzjoni għalija, biex ma nużawx il-kelma oppożizzjoni għalija. Mill-imsieba soċjali. Mill-imsieba soċjali. Jekk għall-argument, biex ngħidu għall-argument, il-gvern jibqa' għaddejb daw it-tariffi. Inti fl-opinjoni tiegħi, fl-opinjoni tiegħek bħala President, x'taħseb li għandha tieħu, x'pożizzjoni taħseb li għandha tieħu l-Jerogas Union? Jiena nispera li dal-front maqut jibqa' maqut. Alright fuq dawn il-miżura xogħol kollox ħeffettu għal kulħadd, però ħana mela ċara. L-iktar effett li qed naraw, iktar minn fuq il-household u l-konsumatur, l-iktar li qed naraw il-pis, aħna u li jiġifieri binna kollha dolodu fuqha, hija fuq l-industrija u t-turizmu. Alright, u dik ħadd effett, hemmhekk se jeffettwa l-kompetitività tal-kemm tas-settur turistiku u kif ukoll tas-settur industrijali. U aħna iva se ntuhom il-bekin kollu. Imma nkunu iktar preċiż. Inti bħala President tal-Jerogas Union. Inti tkun f'diskussjoni flimkien ma' sħabek fil-Jerogas Union, jekk dis-sitwazzjoni tkompli, jekk għandkomx tirrikorru għal pereżempju strikes jew tirrikorru għal konfrontazzjoni militanti. Inti bħala Viktor Karaki. Ministra, ma nistax ngħidlek se nagħmlu, mhux vera, dan għandna kif ħan intaqgħu ġifieri qed nissistu ġifieri biex isir impatt soċjo-ekonomiku u jsir ukoll mitigation plan.
nisperaw illi madwar mejda nafsu mal-gvern biex nisibu soluzzjoni. Ma nix għalfejn, ekk imorru għastajs. L-gvern ma jistajs inti, mux ħanamlu situazzjoni jgħar. Għall-employers. Forsi dimostrazzjoni iva, imma mux tajt, stajt, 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 stajt